Da. Kemm ġi tajjeb, u kemm ġi tajjeb apparti li wieħed xi xejn imma ma jimpurtax. Mhux kollox jeħel. Gob is-salamun tħobb. Irrid nissettja dal-moba ġdid għax mid-dera il-buffu dawk l-erba' buffi imdejqin bihom infushom tridu li jaħdmu ma' dawk l-element ma' tat-tali element naħseb qegħdin xogħol bħalissa u flok jaqdu dmirhom qegħdin jitnejku bin-nies l-istess ħatibqgħu hemmhekk ta' dak l-element, l-istess ħatibqgħu. Għadha ġejja tagħkom. U qed inwettkom minn hawn kif biddilt l-affarijiet ġol-Marsa inbiddel dak il-post ta' dak l-element li ma tantx jiena friendly miegħu biex infhem lin-nies għax jiena kif nitkellem magħkomx ċans iddaħlu f'nassa ukoll. Dak il-post nipprivatizzah irrid kollu, mhux nofsu tal-gvern u nofsu tal-privat. Ħalli daw l-erba' bħal dak il-buffu li ġi waddab dawk il-bombi biex ta' jsaħħa għandhom fuq dak il-post biex ġiex tintit tax-xogħol. Van tax-xogħol ta' dik il-kumpanija biex ġiex tintit. X'serjetà. U il-vanni bla GPRS hekk jogħġobkom ta' kumpanija bħal dik bil-vannijiet bla GPR. Dej ħarġet minn ħalq wieħed illi jikmanda. Għalli mhux kollha għandhom GPRS, allura mhux kollha tista' ma tagħmel ħadd. Mela bil-preferenza dawk li jaħdmu bil-GPRS u dawk li jiskartaw bla GPRS. Nafu li m'hemm il-ċemplu imdejqin imdanna tibxolkom. Kanen għal-mara tagħkom. Kanen. Marħudu la kanna. Għax minn tomx tajbin. Barrin beqrun ta' ċerfa. Li taħdmu. B'dak l-element. U ċ-ċirku dejjem iċkini għatta. Minu mil-viċin. Naqra pero jien ma ħobx naġġel. Stilla d nfittxek. Baħnan. U jekk kif qalu li għadek żgħir. Ifimni, ma tantx ħajkun hemm differenza bejnek u bej papru, għax ma tiġi taħt idi, Donald Duck irrid inġibek. Qatt ma mill-dawn l-affarijiet, però dejjem hemm l-ewwel darba, u jiena minn dak it-tip ta' bniedem li nħobb nipprova kollox fil-ħajja. Quddiem in-nies qed ngħidlek. Biex tkun taf x'inhu jistennik. Ġa xrajt il-vażellina? Kollox għandi lest. Għalna xejju lak innek għandek. Bħal ta' s-sabanani namillek. U dak il-buffu tal-motur illi ġab li trajf il-ħansibu kol. Pero l-ar dak li jaħdem ma dak l-element. Għax dak dajja il-ġirin, jena il-ġirin għaw jiġu l-ewel. Dak li jaħdem ma dak l-element ħalli kolla l-iktar. Għax Donald Duck irrid inġibek biex tkun taf u ċ-ċirku qed jiġkien. Għala kemm li ngħidlek u tiegħek ħajtwessa. Iċ-ċirku biex insibek qed jiġkien u naqbdek tiegħek ħajtwessa. U taħsibx li ma nagħmluhomx dawn l-affarijiet. Jien li ngħid nagħmlu. Wara ma taħsibx li ħajja tgħaddi xi sena jew sentej u jgħaddi li ta'.
Anzi aħjar iktar nikkarga jien, iktar nikkarga. Għadda l-qattus il-maħmud ċaw. Mħiċen billi taran għatkwiet ta' jien qiegħed inġemmalek ta' qiegħed inġemmalek. Biex konta għaddu xi 4 ijiem tikkwita l-biċċaw ninsa ta' ma taħsib saqsi għalija. Jien bħal l-jum fil-memorja tiegħi. Nibqa' niġri warajk sakemm insibek u papru nġibek. Kif insejtuh Donald Duck kif kien jimxi hekk qed nġibek. Siqlem u siqlaw. Tixxutja lemmu lawr nġibek, ma tiskurja qatt. U jekk forsi misterek għandu xi ħaġa kontrarju, ġib il-misterek ukoll u nġibu papru wkoll. Mhux ħagħmel differenza, wieħed u tnejn mbagħad. Inkun missejthom il-papri, murara mbagħad. Kollox hemm l-ewwel darba. U tiegħek naħseb mhix l-ewwel darba. Tiegħek mhix l-ewwel darba mill-qalul, tiegħek mhix l-ewwel darba naħseb. Ittella minn ġod tank intu kollox qaluli bik. Ittella minn ġod tank. Ja trumbettier. Trumbettier. U għandek ta' għandek minnu trumbettier ta' għandek minnu trumbettier ta' Ħrix, għandek il-mintixbaħ sarraħ moħħok, għandek il-mintixbaħ. Ġifieri, ma tanġibatu bl-irġulija, minn jiġi minnek. Fejda! Ġifieri għandek il-mintixbaħ, trumbettier, bħal min ġabek. U jekk inti dik il-persuna li qed jgħiduli aħjar tiġri ta' aqqas taħrab li ma tista' għax l-airport u l-portijiet magħluqin bilaw titlaq minn Malta. Bilaw titlaq minn hawn. Tittażel, jew temigra, jew Rawlu Pawli nġibek biex tkun taf. Bid-driller, brrrr, Rawlu Pawli. Reġet edawdi, dil-kamlata, dil-kamlu ġibtu l-munizjon ta' da jibqa' ċempel da. Dal-ispeċi ta' kretin għamlu aeroplan moda xi ħasra. Dik li kollhom xamlu b'dak l-element, dik li kollhom xamlu ċemplu n-nies bħalissa ra. Ara x'serjetà għandkom, ara x'serjetà għandkom. Jista' mhux jinbidlu ta', jista' mhux jinbidlu min ikmanda ta'. Hemmhekk għandhom saħħa kbira, hemmhekk għandhom saħħa kbira, hemmhekk wieħed jirranġa l-ieħor. Ġrieden minn tal-antik hemm. Ma bidel il-manager. Dik il-falliment ta' Malta, dik il-falliment ta' Malta, kumpaniji bħal dawk. Li bossilhom il-poni. Dak tan-naħa tal-privat jaħdmu, u tan-naħa li mhuwiex tal-privat joqogħdu hemm. Iqabdu min jaħdem. U wieħed mar jiffirma xogħol u ħareġ il-mara. L-ieħor mar jiffirma xogħol wassat għall-mara xebad barriħ. L-ieħor mar jiffirma xogħol u qed jagħmel xi ħaġa oħra. L-ieħor mar jiffirma xogħol għandu xogħol ieħor. Hekk qegħdin hemm. Dak qabda naqbad magħkom tridu ġġibuli il-dak li wadda bil-bomba wara l-bib, bla ħwejjeġ. Bla ħwejjeġ irridu. Bħal ħuta. U tħallu li għaw. Biex kunu tafu. Jow bxoltu flok. Marriċ kedet. Ħanajdlek jiena kif immur l-nejklandu. Ġibu li għaw. Xorta ħanabdu ta' xorta ħanabdu ta'. Biex qed niċċajta ta' xorta ħanabdek ta'. Għandi kollox, għandi z-żejt ta' zebbuġa, għandi x-xaħam, għandi l-butir. Kollox għandi biex namillek it-torta. Suflen ġibek, suflen rrid nġibek biex tkun taf. U ċ-ċirku qed jiċkien, ma fl-akwati inti fl-akwati ma daw l-erba li jbossulhom il-poni tkun, dibżax. Wait and see lilek nafta. Tista' mhux iġġib il-min iġġib ta' tista' mhux iġġib il-min iġġib. Mi għandu xi objezzjoni. L-ewwel int. U mbagħad wara huma biex tkun taf. Wara xulxin qedkom. Iskom bħal meta tmorru għal ħalib l-iskola. Bit-tazza f'idejkom tkunu. Di għamlet l-umbrella fuq il-bejt bid-dekċer. Pamela Anderson għamlet l-umbrella bid-dekċer. Bil-bikini, bil-bicċa traħt biz, pinġit qattus, iswed fuq dara,
u kitbet Catwoman, toqgħod tippassiġġa hekk fuq il-ħitan tan-nies, kienaw Pawlo ta' Axer Leħja ħasditu, qata' wiċċu bil-blejt, ħasditu, u ġewi ta' faċċata Catwoman. Imma kitbet Catwoman, imma ta' tesbieħ u ta' tes ukoll. Daqxie formati, għajdi mux ħaldi. Dimma li taddi minn fuq il-bejt, iċċaqlaq ix-xorok ta' fejn tkun toqgħod għandha ħmix fuqha. Ħalli tiċwivet, ħalli tiċwivet mal-bib biex jitħolla xi ħadd. Tajti! U ma tajdu ej. Allora jekk ikun hemm xi ħadd ta' dejt ma' kakka toqgħod werzaq, ta' forsi ma triċ. Tagħmilhom dawn l-affarijiet, Bull, tagħmel pipi ġol barmil u twadbu qudiem Carmena, filgħodu Carmena tiżloq fih miskina. Tizloq fih Carmena. Tamillu s-sapun u twadbu barra. Dak li jkun jaħsbu sapun, ma pipi jkun. Ta' fil-barmil ta' zebba dawk iż-żar tagħmel ta' siler. Tamil ġo fih, timliħ ma waħda timliħ u dejjem fadok, xuf. Dak in-nas kien jgħid karozza fih. Qudiema triq kollha 10. Kollha 10 triq qudiema. Kollha 10. Għalla qattur, sembek il-qattur. Għet jistaqħbula tal-inxir tan-nies, għet jistaqħbula tal-inxir u jibħom il-ħattijħor, mbagħad pereżempju daw nekk jibħom il-daw. U ta' daw jibħom il-ħattijħor, hija ħallira xaqla ta' Pawlu, bitnalja vidu. Jixxabba ta' jaqla l-bura, Il-tettikilu l-umand il-materjal għaw. Nitmaħħom la u jitilaw daw ki t-tamilom mal-art. Għan il-ranja xie. Jimtin mitċa xol. Penetration. Ma tkunx tittaqbad sew. Ma tajdux ma n-nis li għanna dell-arma di kienet tal-aeroplani ta' qabel. Titħafna idej biex taqbada. San daħħal il-wara. Għan isparu l-ewwel b'waħda mbagħad bl-oħra. Għax bla ħossi għad gatli gun għandi, gatli gun. Double penetration. Who's next? What's the cat? What's the cat? What's the cat, Fido? Rajtu man għalax, rajtu? Daw l-armi kolla. Kollox bil-permessa għandita? Għare Fido. Babas maħħom. Jieħdu mill-ewel daw. Ek normali, ek għal-barra. What's the cat? Xieħu ġofija.
Da meta tkun stazzjonat fuq il-bejt. Tittamlu hekk. Goppi, ta' xittelif il-mira, goppi noħdu ħażin. U nolqot il-Pawlu. Il-mira, fejn il-mira? Pido. Għara fejn jo, għati. Kem fihom affarijiet daw tal-lu. Meta kont fil-gwerra jien ma kienux hekk l-armi, Was the cat. Jien il-dun il-sopporti jieħta? Mamba fl-axħar tal-mazzita? Ma ġaw imbeċilli il-fej taqtaw da. Law. Mux għalissa telefonati. Għadni ma bdejċ. Is not, Fil-pozizjoni li rispondi, is not in the position responding. Xikun jaħraq. Daħlu fil-pocket. Ek mil-viċin, meta t-teħ mil-viċin, ek jata posta. Aj. Kissirt l-wicċa. Apposta għamil ta' darik. Tasbux li... Zikki wicċa ta' Xabla. Mimli armija, għalli. Mimli armija. Ja, posta, ta' di tasbuħa, ta' di mux dik tafsilaw u toħroġ minnaw. Kitana dik, kitana, biex kun taf. Taf kem taqta dik? Washikitiju għal-Koshima! What's the code? Bit-Ċiniż. Ersa, fido, ersa, għax taqta dik, ersa, tostraf maħħa. Watikini miaw! Jinna fl-arti ta' ċiniżi. Watikini miaw, cactus pussycat miaw. Għalli ċiniżi jindinaw. Wax off. Woo! Watsikini kunikita, watsi pussycat. Bit-Ċiniż ma tafmux taw il-Ċiniżin. Bl-Ingliż what's in the cat? Bit-Taljan? Bit-Taljan? Pokémon! Quando il Pokémon? Skużawni mux għal-istat telefonati, namlu promote liħor ukoll. Il-tema. Excusez-moi. What you souple? Bil-Franċis. Mill-Franza ċemplugi. Il-tema tal-lum. Il-mal kem. Inni nofsijan palla diġa.
Għastemmen kif itir u kif itir. Itir il-ħin, u jidir il-ħin. Nixi namel zewċ reklami qabel tetka l-bar li għatilkom għandu l-pizza tabla laħam tajġ kemmi tajba xkiltnej. Dakinar tetka l-bar għandkom l-informazzjoni tijaw fuq il-Facebook tijaj għan numru għax messaġi kun għotinżom ħafna numri ġo moħħi. Sweet Kim tal-Marsa, il-liddu miftuħa taħdax ta' billej, għanda kollox, toilet paper, affarijiet tal-ġuventura, affarijiet tax-xebbid dak li jużaw, għanda grocery, għanda ħaxix, frott. Supermarket xkejken, supermarket, jena minn kollox insib hemmhekk. Nsejt dak li kellu l-berdi, il-figolli li nsejt nġibhom. Għandi l-figolli, għanda l-figolli u koll, Josephine, u l-oħra għanda l-figolli u koll, l-tzija Monika, l-stambat. Marjom kon, naħa l-oħra ma nistax noqgħod niġri fil-kmamar, u tankun jgħataw, skużaw naqra. Il-tema tal-lum. Kulħadd isemmi dik id-dajsa partikolari li daħle. Marelli. U min iwaħħal fil-Prim Ministru, ta' kontra jwaħlu fil-Labor, tal-Labor, zoħrajn jwaħlu fil-Nazzjonalisti. Pandemonju sħiħ. Min għandu t-tort, min m'għandux it-tort, issa mhux li hemm. Issa daħlu inutli neqirdu. Aħna ir-risposta tagħna li ma jsux daw iċ-ċuċati. Issa laħwa, issa. Bħal tal-Marsa. Bħal ma ġal Marsa, u vera morna l-aħjar. Pero ma nistaw għat titranġaw. Għax aħna bħal blalen ta' tennis. Wieħed itijinna minn hemm, u liħor itijinna minn hawn. U meta jitla wieħed jħuħsibu liħor, u meta jitla liħor jħuħsibu liħor. Issa billi jitpallaw. U għax daħlu tant. U ma daħlu. Paroli fil-vojt. Kelkom iċ-ċans biex tagħtu r-risposta tagħkom. Kelkom iċ-ċans. Turu li intom mintom xtannek, issa qodu pallaw fuq il-Facebook, ma rridx nismawnek ta' dak jew tal-ieħor għax ma jippurtani assolutament xejn la ħan daħħal waqqas ħan uħroġ jiena li jadaw iġibu magħhom li assolutament mhux ħad affettwani. U jekk jitfawhom il-Marsa, ngħidlhom proset. Għajxiex. Kelkom li. Kont se nagħlqu dal-dana u xajdulu. Fej tafawhom r-riħa tal-koko, għax hemmhekk mhux post in-nies, kont se nitfaħħom. Fej jmorru jilagħbu l-golf, it-turisti, ħajkunu jafu. Mhux xaddejjin il-Marsin ħajqogħdu jpixxulhom fit-toqob ta' fejn daħlu l-blalen. Immintkom, mhux dawk li votaw li ta'. Dawk li qed jiftħu ħalqhom daqshekk, ikbar mit-toqba ta' x'imkien ieħor. Li għax aktarx ħajtfgħu il-Marsa, sewwa jagħmlulkom lilkom. Għax huma dawk l-istess nies biex kunu tafu daw li qed jitkerħu daqshekk, qishom dak ta' baqra biex ma nsemmix x'inhu. Illi lili, meta tlajt fl-elezzjoni kunsill lokali, waħda lill-oħra, daw in-nisa ta' bravi għaw minnhom daw bravi, tiġiġ! Għatlament miex numla ħad vota l-dak, vota l-partit tagħna, hija li forsi nagħmlu siġġu, vota l-partit tagħna. Daw il-persuni li iktar tnej li jqirdu, jiftħu ħalqhom, qishom ta' balena. X'kien tiġi xi ħaġa bħali? Tajb mhux ħanara, xi wieħed, xi barrani, jaqbed fuq xi waħda minnkom u ċaqlaq li ċken suba dik xejn. Anzi, ngħidu kompli sieħbi, irranġa, ta' barsi ma rajtekx, irranġa, weħħilula! Għax hekk tħobb dik, weħħilula! Dik hekk trid, la tħobbhom hekk trid, weħħilula! In the bucket! La hekk trid, mhux hekk ridtu. Issa bqgħu irdu jien ma rridx nisma' kontra daw, ja razzisti, ħanibda ngħidu l-kontrikom, ja razzisti. Kelkom iċ-ċans.
Intom edinaw bħal papri dawk li jiftħu ħalqhom li huma mill-Marsa ċertu nies mhux kollha. Bħal papri anke jekk ittikom id-deb ukoll tagħmlu bħal papri twersqu. Għalhekk qegħdin intom. Biex tgergru għax kien tiġu għassjonno tagħmlu taħtkom kakkare ħalli jkunu Italjani. Għalhekk tajbin intom biex teqirdu minn hemm, teqirdu minn hawn, miskin ir-raġel li jissopportikom għax qabbattuh breakdown iktar milli għandkom intkom, għalhekk tajbin intom. Imbagħad hemm l-irġiel. Il-kummedjanti. Illi daw għax raġuni jew oħra semgħu mill-mara tagħhom. Pupazz, dublet, laqi. Semgħu mill-mara, il-ġaħan. Issa x'kien immur għax-xogħol kontu nsejkom jien. X'kien immur ix-xogħol. Li issa ma tantx jista' jmur, irid joqgħod moħħu x'ħaj tiġrila l-mara x'ħaj jiġrilhom it-tfal. Tiġix taqret għandi. Ara ma ċemmejx fuq dal-programm u tgħid li kontrihom. Kellek iċ-ċans illi tibdel l-affarijiet mhux għalija jien għalija. Jiġu hawnhekk ta' barranin u ma jiġux. Jiex nista' mhux insib xi waħda minnhom. U munnu kafe, ħabba tfal, ifmuni, jina lija ma tantx jena xi ditturta, jena lija nħobbhom, nħobb l-integrazzjoni, jien kollha nħobb induqhom biex tkun ta' ġifieri assolutament jien mhux għalija tlajt, mhux għalija kont se nirranġela għalikom. Biex tkunu tafu jien ma tantx mill-effett, jiena nħossni hawnhekk bħal Tarzan ġol Marsa, għax li mija qatt ma kellhom problemi. Minn forsi xi wieħed jotnej minnhom li ġew bil-problemi mill-ewwel ħaduha. Hemm ma stax magħhom ma dak il-poplu, m'għandix anzi, għandhom l-istil tiegħi u dat tipek, tafu intom. Jifieri fida, jiena kont lest illi il-Marsa nirranġaħħilkom. Kemm ilu, sentejn ilu, kemm ilu kienu l-elezzjoni tal-Konsil. Issa morna l-aħjar għax kellim ġen, jekk ma tkellimx jiena, tkun fil-koko, kulħadd ibixxilkom mal-bib tkun ma tkellimx. Però kieku ftaħtu moħħkom laqqas il-problema tal-karnivirus m'għandkom intkom? Laqqas il-problema tal-karnivirus. Għax jiena kien ikolli leħen ġaħnijiet, imbeċilli. Kienu jihdu għad bezbiza, iż-żewġ partiti kienu jibżaw ma jitnejkux iżjabbikom, imbeċilli tnejli jintom. Mux jitnejli jintom, dak li ma votawlix. Kienu jihdu d-bezbiza, ma l-ħriċin għall-elezzjoni, daw ħriċin kandidati. Għajxiex. Għax huma jitla min jitla kretini, stupidi, ħmir, donkeys. What's the donkey for you? Jitla min jitla, jiġi għala il-dinosawru minnkom. Wieħed joħseb liħor, mela intom dal-skalora l-għandkom għaw. Stupidi! Kemm intom stupidi? Xipurtom? Sabu poplu bħal Marsa, ġahan, letteralment ġahan, illi qot għal-kol mamluix iż-żejtun, dil-bitri, mamluix bormla. Mamluix taslima, mamluix labda post. Il-Marsa, il-loki tal-pajis, il-loki, issa għodu hemm, xommu r-riħa, edi xommuha, edi ħudu gost. Da sekk jina kont wetkom, u s-sejtkom illi jien mal-li nisma xieħat jiftaħ. Dak il-bicċaw. Fieħ da sparti ta' baqra, biex ma nsemmix fej ta' baqra. U jinaj, nkompli jinaj, jara li kwal wiċċek jien ma jinteressanix minnek, inti ma interessajt ruħek minni, għal-ġittu li jedek u tijak jien ma jinteressanix minnek. U jekk il-raġel tijak, għandu xie objezzjoni, najdlu għatem ja dublet, issa għot inkwieta. Dublet! Għadde talmu, u mux ħanraġa l-oħroċ għal-Marsa, u għodu hemm, issa fil-koko, issa, meta jaslu l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Naħroġ post, fejn poplu, veru mux kollha l-mal-ħazim, jħiġ dawk il-100. U 69 deputaw dak li qed ngħid mhux għalikom. Però l-oħrajn
L-oħrajn, nissa għodu ibku hemm ġol mħadda. Għodu gawdu s-sistema. Għodu gawdu s-sistema. Intom maluqin. U ma jitċelebraw, għajxiex. Mux kustjoni għax il-pulizija ma jamlu xolom, mux kustjoni għax il-kunsillira ma jamlu xolom, għax jamlu xolom, kemm il-pulizija u kemm il-kunsillira. Il-kustjoni hija illi jintkom tal-marsa ma rittux l-affarijiet jinbidlu. U dak huwa r-riżultat. Min jibqa' miexi bl-istess sistema? Illi ħatibqa' fejn tkun. Kemm minn stupidu ma stajniex inkunu għar. Min kif konna, ma stajniex inkunu. Ma konta se titilfu xejn. Mbagħad xirrajtu l-kulur tagħkom, xrajtu taħtkom. Di mhux l-elezzjoni l-kbira. Għax kieku kont ngħidilkom paċenzja jiena wkoll fl-elezzjoni l-kbira nara l-kulur, ma jimpurtax. Imma meta jiġi fl-interess tal-lokal. Għal-kemm issa ħuj, ma tantx qed naraħ il-kulur, għax wieħed tlift il-fiduċja għal kollox. U fl-ieħor qed nitlifha biex inkun ċar. Għax daw it-teatrini li nara, għax waħda tnessil l-oħra, L-airport kellu jinaqaq mill-bidu u ma nraqx mill-bidu. Suppost ħadd ma daħal iżjed u baqgħu jitlu. M'għandi xejn kontra daw in-nies ma tarax anzi ngħinuhom mela le però. Jekk il-liġi hija għal kulħadd l-istess. Kif iddawru l-liġi kif tridu intom? U għal xiex idawru għal-liġi kif iridu? Aħsbu naqra. Għax jafu, jekk forsi l-poplu ħajażel in-naħa l-oħra. Li daqsxejn jibsa, ngħidu kif inhi biex inweġġgħu n-nies. Dawn ma ħajtilfu xejn. Għax huma jafu li l-ballun daqqa f'saqaj daw. U daqqa f'saqajhom, però hemm ħajibqgħu bil-gravata, bil-ġlek, bil-Mercedes wara l-bib, bis-seftura tagħmilhom il-kafe, iqumu fit-8 d-9, seq fuq sieq, imorru f'dak il-post li jgħidu l-Parlament, ipallaw, għax għalhekk qiegħed il-Parlament, ismu miegħu Parlamento. U intom tinkwitaw il-marelli di, il-karnivirus, u mhux karnivirus. U daw kemm moħħhom frisk bħal ħassa. Ma ħajkom waħda di. Ħaġa oħra rrid ngħidilkom fuq l-anzjani. Ma rridx inqanqal ġara u ma ġarax ma ħawx nitkellem fuq nies, però jiena ħana biex nagħti l-pariri. Karnivirus u mhux karnivirus bidlulhomx is-sistema. Tmorrux dejjem kif qed jgħidulkom l-awtoriti, però jekk bis-serjetà di aħna niċċajtaw ħafna. Ħatoqgħod tħares di, xi mod bil-attaġi, għażitni. Kienet mont taħasel ħasla flok tistendik għan-nies. Bidlulhomx is-sistema. Jekk qabel biex niftem ħadd jaf l-anzjani pereżempju ma taħsluhomx kuljum, taħsluhom darba f'ġimgħa. Issa xogħol karnival toħx taħsluhom kuljum. Jew bidluhom minn ġurnata. Jekk qabel kontu traqduhom hawn, ibqgħu raqduhom hawn. Jekk qabel ma kontux toħorġuhom, is-siktar toħorġuhom, però tabbandunawhomx. Għax il-bniedem jitlaq ħafna iktar qabel jekk jagħmel f'qalbu. U l-kambjament, ħajlek il-kambjament kemm jagħmel differenza. Jiena kelli bużnanna minn Birkirkara. Minnu minn Birkirkara jaf li mhux qed nikdeb, jisibuhom ta' Salanguwa. Kim għandi nas. Nixtieq insella Ġorġ tal-laħam, dal-ħut minn għandu xrajtom da. Proset Ġorġ tal-laħam kemm huma tajbin, u kemm huma tajbin. U nixtieq inselli nixtieq nfakkarkom li Ted Kalbar għandu il-pizzet u jagħmel delivery għandu ħafna iktar minn pizzet ikel, kull tip ħaġin. Laħam illum ma jiswix, però jagħmlilkom ħaġin kif suppost tal-ħut, tal-ħaxix, ta' xiex tridu intom. Kollox jagħmlilkom. Ted Kalbar għandkom il-numru tiegħu fuq il-Facebook tiegħi. Ted Kalbar tinsewx. Ted Kalbar għat-tetu. Tetu Ted Kalbar. U ma ninsewx ukoll il-Josephine li d-dum miftuħa sa' 11 ta' billej, sitkim qudiem il-Knisja
ta' Trinità tal-Marsa issibula minn kollox, serħu moħħhom li ssib minn kollox, li għandha minn kollox laħu. Mela, x'inhu li konsejnilkom jiena? Għawx tinkwitalu minn tawluq naqra oħra? Għirfi. Ekku sef nisħana, isħana, la tħossu sħana, intu? Nisħon mixxej. Daħan il-kom jena, mux istorja sabiħa, pero biex nallimkom. Kell il-bus nanna, kienet se talaq mit-sena. U dak iż-żmien ma nafx hekk għadu x'kien jiġi l-Prim Ministru. Iġi bela bukket juri, u ħut in-nannu bdew jistħu jdaħlu il-dan il-Prim Ministru dak iż-żmien kien Karmenu Subborniċi niftakar tajjeb. Ġod-dar ma kienx imbajda qatt ma bajdet id-dar, kienet la antika llum. Id-dar antika saret moda però li qed nisembilkom jien kważi 30 sena ilu, 35 sena ilu. Ma kienx moda sekk u dil-bult nanna kien ħatalaq mit-sena għadha tqum mis-sodda, għadha taqbad is-serdu u s-sajruhi, trabbieħ, toqtlu u s-sajru dak it-tip. Kienet għadha fuq tagħha. Mbajdu l-dar bir-riħa taż-żeba mietet. Allora qed mit-sena naqes 3 ijiem. X'irid ngħidilkom jiena? Jekk il-bniedem ikun imdorri jekk ħallu hekk. Tbidlulux! Ħa ngħidilkom xi ħaġa oħra. Taħsbux ħanqabbel il-ġrieden man-nies. Mhux ħanqabbel il-ġrieden mal, però fuq il-ġurdien ħankellimkom. Ġurdin ta' dranaġġ. Jgħix fi dranaġġ. Fejda! Fej il-bniedem jekk jinżel fi dranaġġ ma jgħix. Il-ġurdin jekk joħroġ mid-dranaġġ u jieħu l-arja tajba li aħna ngħixu biha. Imut. Mhux veru li joħroġ biex imut ġurdin dak inqabad barra, però bl-arja tagħna imut. Ġifieri jekk inti mdorri fl-arja ta' dranaġġ ma nistax toħroġ għall-arja tagħna u jekk aħna mdorrin bil-arja ma nistgħux noħorġu nitlu fl-arja ta' dranaġġ. Il-parabola ta' 3 teħni żgħar ikun hemm ħanżir u bena id-dar tiegħu bit-tiben u ġillupu u beda jonfoħ u baqa jonfoħ u tajjarilu id-dar. U miskien il-ħanżir tela jiġri anzi jieħbu li kellu id-dar tal-injam. U l-lupu ġi u beda jonfoħ u mardiċ it-tirmilla però reġa' nefaħ u tajjarilu. U taritlu il-ħanżir. Il-lupu tajjarilu u l-ħanżir tela jiġri għandak tad-dar tal-ġebel. U l-lupu mar kien hemm daw 3 teħniet ġoġod id-dar tal-ġebel. U mar jonfoħ il-lupu u baqa jonfoħ. U għal xejn baqa jonfoħ għax malli induna illi id-dar ma waqax tela jibki. U ħnieżel bejt u bieħ. Fejda! Ejja, Fido. Fido, where is the Fido? How is the note? Fido, Ejja, minnaw, Ma tistax titla minnem. Minnaw, issa. Fido. What is the Fido? Xtallimtu minn dil parabola, Fido, shut up. Xtallimtu. What's in the noti? Xtallimtu minn dil parabola, Illi tal-li tħallas tieħu, jekk tibni bit-tiben, ittirlek malaj, jekk tibni bl-injam ittir malaj u bil-ġebel ma ttirx malaj. Niftaħ il-telefonati bis-sens. Nitlob il-dak il-ekstra baħnan li tipruvu jaqbadna. U ma nafx minnu. Ma jibqax jiċempel. Ikompli għamel xogħlu. Ikompli jiskarta u jisraq in-nies. Tafu fejn jaħsbu u jħalluna kwieti. Daw jaħsbu
jaħsbu illi jiena xi darba ħnaqta qalbi u forsi ma nibqax dal-programm, ma bdejt nikxfilhom il-patata taxxa mhux ma jagħmlux. Hello. Hello. Hello, Ian. Iwa. No, how this minute, Ian? كيف Ian? All right, انت all right. لا Ian حبيبي هذا الأول حاجة نشتاق نعمل ريكلام لسويت جيم لجوزيفي. اللي ما كل شريعة متداولة. هلو اللي ما كل شريعة متداولة. اها. هتبدأ تعطي تلاقي فيلمين تياك. وزرتو إلى البيت. اها. Pero, ħatamela bis li mhix responsabbli jekk xi ħadd jaħla taħtu. لا مش بدكش ترايفل ليلك. Ma jinduqa, l-alla duqa waqqat li tinduqa, li dak il-raġel ieħor kienet tidher aħjar. Grazzi. Xi ħaġa oħra? Meta btibkiet ta' raġel ieħor? X'rajta hu? Ma kontx intu li ġibta, ma kontx inti ġibtu Pulcinell. Jien ma suqx mutu bil-balalu. Jaqbillek. Għax taf x'namillek bih il-motur u taf x'namillek bih il-motur. Tali, issa jitneddek ħaġa oħra. Inti taf il-għala ma tlajx fil-Kunsill tal-Malta ħabib tiegħi. Għala? Għax il-Malta il-natfuha ridna mhux inħamġuha. Grazzi. Kreti, tariex iċ-ċempel. Ignorant. Hello. Hello, Adrian. Babushka calling from Russia. Oh, the Russia. What is the... Yes. How are you? Happy. Happy? Yes. I saw you. For you. Yes. Me very good, very strong, very good, drinking vodka. Vodka, yes, vodka. Very good vodka. Keep me warm. I saw you in the afternoon, you were cooking some sweet. Yes. Sweet. Thank you. Not you sweet, you cook sweet. You sweet, but sweet you eat. Why you put cream in your hand? Hello? Yes. Rasputin, yes. Rasputin was a man. Man, like you. Who Big man. Sufi. Sufi, oh, the Westing. Sufi and Joseph, same. Joseph Here. same man? Here, Joseph. Joseph Savage, Rasputin Savage. Most savage, intelligentis, the savage is not the animal, what's in this school? Is the education. What's in the school? What is this in the other? Yeah, understand. What's oil? What you cook today, Adrian? Fish and chips. Gabbana tal-Hamrun. Where is Gabbana Hamrun? Gabbana Hamrun is the Fido. What's in the minute? Not you cook. No. When you come to Russia. Russia. You come Russia. X'ismu dak? Rasbulba. Rasbulba? The film. Fido.
Ah. شنو You Rambo. Yes, Mela, me? Yes. 5 years in the training. Army? You see, You in the army 5 years? Mela, me? Ah. Me? Before. Rambo. Before. Before Rambo you. Yes, Rambo. Oh. Is telephone every night. Rambo call you every night? Mela, messenger. Messenger. To give you training. No, me to him. Me, secret. The secret. But now no secret. Everybody knows that you train Rambo. Me, secret. Mechanism. From Russian government you get arms? Huh? You get firearms from Russian government or American? What's in the kitchen? What's in the kitchen? Okay. What's in the kitchen? Adrian in the kitchen cooking. That. What's شنو ده? What's in the English? English. You English, huh? You English. I speak English. I'm Russian. I'm from Russia. But I Your English is masturbating. This English, Yes, masturbating. Here, no, alphabet. No. Your language. In the school. Yes, not very good. But what's in the English? No capito. Okay. Bye. Good night. Bye, thank you very much. Interessantissimo the telephone from Russia. Good night. Champel, I send my best regards to Anali and Ski and Lupin. yes, Lupin, incorreggibile, Lupin. Me, Lupin, kuljum kont naraħ, Margot. To Rachel and Isabella. Eh? I send my best regards to Rachel and Isabella. Good night. Good night. Thank you. Imna la tkun iċċek naqra, Dim mill-Parlament tar-Russi, kollox fimt. Hello, Adrian. All right. Għadajt bin ġuba ħna. All right, intu all right? Ejwa, all right, mux ħazin għaddajjien, drink. Isma, dawn li għoddi jismu l-ek jitkabbu bl-Inglis, drink. Aha. Jek ma jafux jitkabbu bl-Inglis, ma ġabbu ġejn. Ma maħobx niksru dak li jkun. Jina maħobx niksru dak li jkun għax jgħidu kemm minn super. Imma irridu jitkellmu bl-Inglis. U din ħaġa li għodu jaħlu l-ħin, ma nistax għalija. What's in the English? ħalli kun jafu. What's in the English? The school? Ġej, wait a minute. Ġej, taħi, ħatkellem da, ta. All right. Ejwa. Le, inti, all right, għaxet nitkellem. Le, mux ħanatalek. Le, inti, għaw siħbi. Għax telefon, immalla għaw inti bl-Inglis. Għajdi, siħbi. Inti tifimni bl-Inglis, u? Jiena nifmek bl-Inglis, jiena nifmek ċar. Jien ma nafx kif għaw l-ignoranti ma jafmukti, għatti li inti taxballa neħħejt li fuq l-istonku. Għajdilom bl-Inglis. What's in the English? Is what's in the English? Not the...
Nervis. Fimta? Ej, wej. Emma. Hija. Fidek, siemi, fidek. Grazzi. Hilek u kol. Nsib wieħed li raġuna. Hello, inti. Insejtni? Le, għawed, tistema. Ejja, right. Kemm nifdu gost bil-program tijak. Ejwa. Pasta. Inkun għamdejjien, ferraħni. Grazzi. Bis-serjetà qed ngħidlek. U għara kemm ikun hawn nisjaraw. Ejwa. Binax jaqgħu. Le. Vera, thank you, Ma nafx kif ħanaqbad nirringrazzjak tal-li tagħmel il-programm. All right, ja Deċember. Ejja, mela. Miż-żejtun jien. Kemm qed iġembru nies miż-żejtun, proset. Ejja. Fida, kemm inti qed? Proset inti. U l-klib kemm huma żdien. L-iktar dara inqalb, kemm inti Vera nħobbhom, vera nħobbhom. Grazzi. Deċember qed nħobbok. Grazzi. Mela, thank you. Ciao. Ok, Fido. Nitkellem ma' nisi. Pasta Fido. Hello. All right. Ejwa, kif inti? Alright, mhux ħażin. Xi tgħidli fuq it-tema? Bejk ħafna llum fuq it-tema kienet importanti ħafna kif tkellimtu hekk. Kellek daqsxejn raġun, mhux daqsxejn, insomma kellek ħafna raġun. Vera, Iva, isma' ħanejlek Adrian. Isu boġbok ximma llum li kellha x'raqas idmirajtek tiekol. Ġobni, għax kilt nofsu qabel. Isma' titkellem u hekk u ma jilħaqx jiksaħlek li kellu. Le, ma jilħaqx jiksaħli li kell. Ma jilħaqx jiksaħli. Kun inħobbu dali kell. Anka jiena. Illum hekk jisek ma tantx hekk jisek is-soltu ktar tikol bil-qalb. Bil-qalb qed niklu veru. U trajt li għadek ma qsamtix naħseb. Ma l-ewwel tagħtek naqkedda dak il-banda. Gedda kbira. Mhux, dak bħal l-isprej ta' it-tafsu tal-isek l-isprej tal-fwieħa. U ta' sekk il-panna jiġifieri u tinżel mbagħad. Għax rajtek ħadd naqkedda miegħu biex ħariġlek hux. Ejwa. Imma sabiħa ġitek ta' is-solikata ħadd ikolha. Da for tomorrow. Tajjeb, ta' x'illum ma tfixkelux hekk. Le, for tomorrow. U għad attent minn Fido, ta'? Inqareb, ma jilab ta' dak jek. U għad attent, ma lex jilab. Dak minn jitik What? Imqareb daqxin. Mux vera. Toċ tajlu għatak jgħatkuj. Miħrek, hej. Toċ fakru għax jgħataw hi. Dak id-demmen naħdar. Mux vera. Imma x'tamel. Jina darba kelli ta' kelb u kol kien imqareb u neħtejtu. Għax ma stajċ ma dof kien jikdibni kull-imkien. Ħażin. Ma x'tamel. Tla, ifhem. Battajtu l-loħti ta' ġifieri nafat minni għaddax il-klib nħobbhom jien ħafna u ningustax tal-kelb tiegħek jien imma jbassani. Jekk tagħmel il-meeting kiena niġi ma ġibux miegħek tal-Fido. Mbagħad naraw. Ma jmux jaħrab. Dak ma jimmażak, dak għas ikun hemm ħossu ara kemm sarfidi. Tara, kemm ħelu. Minix taraħ, tajjeb, minix taraħ nġibilek ma fuq il-mobile. Ara kemm ħelu. Isma' ħatamlilna meeting, kux hemm kollox. Għax bħalissa ntibrejjaw ġew
nistgħux noħorġu. Iva. Imdara tkun naqinti ta' ngħidlek illum. Issa sejrajtek u qed nara kissa ndisallina. Grazzi. All right. Okay. Ciao. Okay, bye. Interessantissima il-telefonata. Xisħana. Xi ħaġa fuq it-tema. Marilli. Tara xi ġrili. Anka l-mobile, mhux qiegħed tajjeb. Hello, Adrian. Iwa, jinu. Alright, kifin? All right. Alright, isma, għandek l-punti x'namel. Kolla tlieta jkollkom. Le apparti ċajt kollu. L-ewwel waħda ħattarija għaxina waħda minn dawk li dejjem is-support jgħidlek ma taħrix tal-Malta u mhux sewwa tgħidli mhux qiegħed iżjed fuq pajjiżha. Le, ma inti jekk kif votajt li ma jgħodx għalik, Imma xorta parti mill-Malta ma naqbix li għandek ma x'imkien ieħor inti dejjem kont tal-Malta. Le, issa Kien tal-Malta issa titlaqna. Le, dik darba kienet issa ħammur ma' ħaddieħor. Ħażin tagħmel. Number 2. ħansalva pajjiż ieħor. Number 2. It-tieni waħda. Dik mis-sekret li ħad tagħmel pudina, mhux trajfil. Dik trajfil, jekk il-pudina mela inti, all right? Pudina tagħmilha inta, kretin. Teġex iċċempel ignoranta, ma tafx x'inhi differenza bejn trajfil u pudina. Il-pudina tkun kannella. U dik tiegħi fiha ħafna kuluri. Fiha l-krema, l-istaffi tal-krema u ċ-ċikkolata. Mhux ħatajdli int kif tkun trajfil, Dik hija trajfil speċjali. Bil-bajt fuq tal-Easter, dik hija trajfil tal-Easter. Kemm hawn min ignorant. Hello. Kif aħna flus tal-programm, Hello? Nisimak Gordon, nisimak. Qed jaqtalek. Dejjem l-istess problema. Isma, itla naqa kif titla s-soltu. Ejwa. Għaxin uħu għos meta titkellem inti bieħ. Itla fuq il-bejt, jew fejn titla. Tlajt? Nistama. Qed fuq il-bejt ġifieri. Tistamaħjat, tixxabbaċ, bis-seta. Mela, fuq il-punt li ġabel l-lum, Ijat jaqta, għaxin neħu għos nisimak ċar, tuħx għalik. Għaxin titkellem tajjeb u toġobni. Mela, nistama. Ekkiju. Namlu għapont il-punt l-ewel u għabel kollu xinistana, u s-sġi Dawn nis vulnerabli nis jiġu appodati biex jgħaddu il-pajis. Jukkundanna min jipprotetta ruħu mis-situazzjoni biex jaqla flus biex meta jiġu fl-Ewropa u fil-pajis sa Malta jipprotettaw ruħhom u jħadluhom with a cheap labor. Dik jukkundanna is-sistema Ewropea kif taħdem li suppost taħdem sa' drittijiet umani u tisprintka ħafna fuq drittijiet umani ma mbagħad taħdem minn kontra l-entata li bidek. Kull barrani li rridu nirrispettaw u rridu nintegraw magħhom imma jukkundanna li s-sistema kif titqaddem u
pozittivi għal coronavirus daw. U jkun hawn wieħed li għandu bżonn jieħu kura, jkollu bżonn il-ventilation. Tajjeb għandna ilu ta' għax huwa bniedem ħadd imma mbagħad aħna l-Maltin. Alla ħadd qatt iġib bżonn għall-kura tal-ventilation, alla ħadd qatt. Ħilħabba diskussjoni li hawn. Ħalsibu għad il-kura. Iġifieri qed tifhem il-punt x'inhu dak il-punt tiegħi. Dak il-punt tiegħi ejja proset tal-programm, proset tal-ġin jagħmel, proset ta' trifle, homemade, ma nipprova, u żgur għandek ikel ġenwin u homemade. Grazzi Bibi, grazzi. Dak huwa ikel tad-dar, ikel nissajja inti huwa ikel bnin u ikel ġenwin. Proset Adrian li għandna tkompli daw il-riċetti u grazzi tal-ħin nis-sit li tagħmel il-programmi tfaraħ tant-nies u nawguralek u eqpa' u jtek biex tkompli din hija ħidma il-bnejt istajjaħna kalja. Proset u kif jabdi kollox nifaqgħu u nibda tagħmel anke meetings ukoll. Proset. Grazzi għalja ċempel għor, nħu għosbik, veru. Prova arranġa daqxej it-tekniċità li għandek id-dar. Tokkas kellha mitu, għandek komptama section qwija. All right. Għasreġġew ma naqbad. Għasreġġew ma naqbad? Ma la jixxok, ja? Section, no. Yeah, naf, fimtek biex nċajta jisiemi. All right, jiebi. Grazzi ta' kollox, thank you. Grazzi. Importantissima li għal dan il-raġel. Pero, li narrit ngħid ħaġa waħda. Din id-dajsa kienu ilhom tant ma naraw dajsa. Filli konna naraw tant, isset naraw waħda lem, waħda law. Xi kultant meta nagħmel mistoqsija jiena, li l-mistoqsija tiegħi hija ċara, min responsabbli ta' dan li qed jiġri. Jiġu fuq l-aħbarijiet ta' barra, jaqbdu l-bnidem wieħed, jgħidu li kien professur. U jien ngħid professur wieħed possibbli wieħed responsabbli ta' dan li qed jiġri. Hello, serata tajba Adrian. Lilek ukoll, int alright? Alright, mhux ħażin. Kemm nieħu gost meta ċempel. Grazzi, jien nieħu gost insegwik. Grazzi. Nistej nselli għal żammit tal-Marsa u nselli wkoll għal saħażabar, tas-soltu. Ngħidlek prosit għall-ikla li preparajt. Grazzi. U daħħatna wis imma bil-panna. Konna toqtorna bil-dak. Ma pojt liġru. Pido! Lek ta' kedda sħiħa. Tani kedda da xemma mbart ħareċ. Ovvjament, għalla pojt tajbin titħabat, Ekku. L-ewwel meta ma ġewk xeġat l-istanza il-kassa li kellek mhix qiegħda dritta mhux qiegħda skwera. Allura n-naħa ta' fuq. Interessanti. Naħa ta' fuq naqra iktar u nistax hekk. Alright. Interessanti. Fido! Ejja. Fuq it-tema tal-lum ħanejlek issa. Mela, għandek raġun, verament raġun fuq l-anzjani li ma jagħmilx tajjeb li nbidlulhom is-sistema daqshekk drastikament. Kif semmejt inti, soltu l-erf tiegħek. Għaliex verament ħafna drabi l-anzjani jkunu ġew f'sistema u inti meta tbiddilhom kollox, kważi lilhom tħawdilhom is-sistema aktar minn kollox, ma tkunx qed tagħmilhom ġid. U għalli bdejt istemmi ta' nies igorru, ħafna nies igorru, dejjem jeqirdu jgorru. Meta niġu għad-deċiżjonijiet, waħda mill-affarijiet li iktar importanti għal-vot kif nużawh, ħafna nies ma jużawx tajjeb, jiġifieri mbagħad ħafna gar wara li jkun fil-vojt.
taħseb? Naqbel miegħek perfettament, naqbel miegħek, għax hawn il-fido tal-arċ attakka lill-pupi. Ma nkunux qegħdin naraw meta aħna u nkellmuk. Għandek raġun. Imma nixtieq nagħmel ftit appell għaliex pubbliku bħalissa kulħadd joqgħod jippanikja, eċetera, eċetera. U ħafna drabi kulħadd jippanikja. All right. Iktar ma nippanikjaw, iktar ma noqogħdu nġibuhom bi kbar l-affarijiet, aħjar noqogħdu relax, nisimgħu xi ħaġa hekk light. Naraw insegwu xi programm ta' tissir bħal tiegħek. Nittajtaw ftit, nitqu kemm nifilħu, ħalli s-sistema monetarja nżommuha tajba. Mela, bil-fatt tkun happy, is-sistema monetarja tiġi iktar qawwija, veru? Ekku. Iktar ma nkunu stressjati, iktar is-sistema monetarja. Veru, aħna l-ġil meta nkunu stressjati għax jaħdmilna kollox. Ekku. Veru. L-ġil n-nisa u Kan-nisa ma jaħdmilkomx kollox. Iktar ma nkunu stressjati, il-ġisem ma jibdix Interessanti. Iktar ma nkunu relax, iktar nkunu aħjar. All right. Għalek tixi ħafna zejt mela di għax imdejqa. Ma jaħdmilx tajjeb, di taħdejja. Zejt tajjeb, u. Zejt man troppu tal-karozzi u gris li jizloq. Mela zejt tal-extra virginal oil. Jew xina għazejt fuq. Uġek. Dak kemm li nżid. Mela. All right. Grazzi. Ċempel, grazzi. Insemplulek, sendinna l-Fido, għal-Goffi u għal-Psycho Blake. Fidejja. Lejli tajjeb, bye. Lilek ukoll lejli tajjeb, good night. Hello. Hello, Adrian. Hello. Yes. I'm Pachu from India. How are you? Pachu, yeah, you name is Pachu, my name. My name is Pachu from India. How are you, my friend? You are a great chef. You make a great trifle today, Adriano. Adrian. Yes. You make a great trifle today, Adrian. Trifle. Yeah, but the panna start to squirting, the panna. You know, the panna starts squirting everywhere. Squirrel? Squirting. But it's very nice, Adrian. You know, this night, Yin. Yes, How very I say? nice. Yin hlomt, and I qomt nimxi biex namel panna, tani jħmar il-lej, donkey night, and donkey night I make this, a trifle. But it was very nice, Adrian, and the shape, it's like when I was in Malta, like next to Mambra, the top of the trifle, Adrian. The shape of the trifle. You know? The shape. Adriano, I want to ask you something, because I don't know what is it. What is it, il pony? Pony. In English. Pony small. Yes? Pony small. Yes? If not the pony, the pony small. Pony. Pony? My little pony. Il pony, what it means? Explain what is il pony. What is it? Pony? Yes? Okay, Adrian. Thank you very much. Thank okay? you. And very thanks for the program. Thank you very much. Bye.
Bye, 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 bye. Too much English, too much English, too much English. Hello. Mela winnita. So wait a minute, sorry. Hello, hello. Hello, Adrian. Iwa? Għadin ċebbellek nejlek il-verda, Adrian, smajt li l-ek, smajt il-tema u smajt kollox bajt nawdem fuqek. Unishtiq niċċara xaħġa miegħek il-lejla. Jena dak tal-element. ħajlek waħda baħna, taf li għandi il-numru tijak, intom mux li sarfu ċekkijiet ġaħan. Jien ċebbitlek. Haw, jena nafkom ġaħan, kemm mint ignorant. Għandi il-numru sejvjat. Stupidu. Jekk inti ħażin għamil ċebbib dan numru ta' għax dan numru ilu għandi. Kemm minn baħnan. Kemm għaw minn uċuċ. Mela, kodni ġi għandkom. Imbeċilli. Għandi il-numru sejvjat. B'dak il-numru ċempiltli. Kemm minn baħnan ibni. Kemm minn baħnan. Alla ħara xinti vera, xessa naf minn inti. Ma naf li mux inti ta. Ma naħsibx li inti, ma naħsibx li inti. Ma naħsibx li. Mela u n-nisa u. ħana. Hello! Zom naqra, ma konx naf li għaw n-nis għal-karawet. Zom, hello, ilek u l-linja. Sorry, ta' nsejtek, sorry. Alright, sorry ta' jgħallajtek kilek għaw tajja, ta' ġbejt nisma tajja. Ilek nofsi għana ħseb jien. Skużani, veru skużani. Aha. Ha? Xinu hi? Hello. Ej, fadlilna biex naslu dak it-tema, fadlilna. All right, hi. Aha. Ħalli vidi. Fideja. All right. Grazzi. All right, ju sorry ħalek tistenna, sorry. Għatlek sorry tal-li ħalek tistenna. All right. All right. Ciao. Ja ħassa, kemmaw minu stupidu. Alla ħala żbjera, inti taħdem ma dak l-element għax naf minn inti. Dak il-numru ċempil. ħadmu moħkom, kunux imbeċilli. Meta tamlu oġġet, tamluħ bis-sugu. Etnallimkom. Għattużaw numru illi jkun fuq is-suq. Għattużaw numru illi jkun fuq is-suq. Meta ċemplu biex titmejlu. Jew biex tamlu xi ħaġa. Għabdu linja ġdida, kunux ignoranti. Iskom ta' manihist intelligenti, di l-ikbar. Ifmuni. Waħda li rajt. Marelli. Sewed, mux kif talaħ il-bniedem kif ikun. Possibli ma tkomx moħ. Ma tkomx moħ, ma tkomx.
Kema tridu titalmu, kema tridu titalmu, mux tab xej wasalt fej wasalt u għidkom għadkom fejn intom. Ja ħasra, ja ħasra, ja ħasra. Ittuhom kollox it-tfal u ma ttuhom xis-sens komun. Għasiret ngħid xejn fuq dal-bniedem li dakka mibtijaj, nafu. U naf li mhux hu ġifieri ta' però. Tab kemm tista' tiswilkom ċajta? Tab kemm tista' tiswilkom ċajta? Hello. Hello. All right, jieħbi kif aħna? Drejno? Ejwa. Kif aħna drej? All right. Hemm xi pizza? Ħadħallini fuq l-linja? Għala. Le, tinstema. Qed tisimgħani? Ma. Għax mhux qed jismak l-oħrajn. Għax jadda xi bid-delay, bid-delay. Bid-delay. Mela minn nidrin ħan kelmek naqfu għat-tema tal-lum. Ejwa, għaw, tinstema. Ekku xinta t-tietu jien. Ejwa. Allura l-ewwel ma nista nsalli għat-tietu. Nsellu għalih u ngħidulu li għandu pizza tajba tabla laħam. X'taħseb ġifieri dwar l-immigranti għattet? X'taħseb? Ġatta jiena, ġatta. Jiena ma naqbex meħħadrin li jibqgħu diħlin hawn. Il-kustjoni mhux għax daħlu ma daħlux il-lob. Il-lob iwa drin jilabu bil-lob ma ismani biex takkar l-oħrajn. Biex ħalla 1000 immigranti msakrin. Ma kont indaħħal xejn. Jiena ma nafx kemm huma msakrin jew jekk mhux msakrin jew le ma nafx. Però jiena mill-marsa li nara. Ma ħadd nimsakkaraw. Il-Bursebbuġa jena ma netlax. Mal-Marsa ma ħadd nimsakkaraw. U ma rridx inkun jien il-bassa. Dak biċċa tagħhom, però it-tema hija hello. Inqatat l-linja naħseb da. Ara ma biex jentajt l xejn. It-tema hija kemm ħandumu nitmejlu bil-poplu. Wieħed ta' parsi daħlu, liħor ma daħlux, liħorek. Ma tistgħu qatt tablu kaptu, jekk intkom jiġibu xi ħaġa l-aħbarijiet biex tinsew l-oħra. U l-oħra tkunu ġan sejtuha possibbli pajjiż kieħaw li jinsaw nek pajjiż kieħaw imbeċilli. Intnesa kollox, intnesit it-talija. Dawk il-protesti, mhux biex inqanqaljon xewwex, intnesit dak it-tali accident, mhux biex inxewwex laqqas, malli smajna l-karni virus kulħadd kakka taħtu. Issa xi tikkalma naqri tal-karni virus u rridu nkunu nafu min responsabbli ta' parsi qabdu professur it-tali pajjiż li kien responsabbli. U intom tridu titmejlu bina tajdunna dak il-professur kien responsabbli meta da virus jiswa l-miljuni. L-ewwel waħkeltu biċ-Ċiniżi. U ċ-Ċiniżi waħlu fil-primet il-lej. U mbagħad waħkeltu bis-srieb. Issa bda l-professur. Mintom qegħdin titmejlu bħadd. Virus bħal dan irid ikun hemm strateġija ta' pajjiż. Ta' min jikmanda. Ta' min dejjem minn il-gwerer, ta' min jeqret il-ħajja. Mbagħad jidher ikraħ il-bniedem tal-Karnal John Skur għax minn ġo pajjiżu ġim keċċi, ġim misruq. U qed jinbagħat l-Ewropa. Intant karnivirus mhux karnivirus. In-nies tal-Karnaġjon u n-nies oħrajn bħall-Iżrael, bħall-Afganistan, bħall-Libja, bħall-Afrika jiġu mneżżajn mill-ġid tagħhom. Kulħadd jagħmel il-triljuni u l-biljuni u aħna ingergru. Il-gvernijiet jikkuntentaw biċ-ċejċa u l-minjiri tad-deb ġewwa l-Afrika jieħdu d-debijiet, jieħdu djamanti u aħna hawnhekk innewħu imwerrin bil-karnivirus. Dik hija l-verità. Kollna unjoni u mhux unjoni, kollna bnedar tal-paċi, konna vapuri li jridu jsalvaw in-nies. U fil-verità ma nagħmlux dak il-pass li nirranġawlhom ġewwa pajjiżhom. Mhux dalli ma nirranġawlhomx pajjiżhom. Tallintuhom l-armi biex jitqattaw bejniethom. Rivers of blood jgħidulek fid-diska. Rivers of blood.
Babylon shall not rise again. Minu Babylon? Babylon. Għax daw diskin ismaħom kull jumin. U ma stajer vera. Bek nafhom sewa. Babylon. Huma in-nies tal-karnaġġjon abjad li jmorru ġol Afrika u jisirqulhom il-ġid kollu għandhom. U jisirquhom u joqtluhom u jkeċċuhom ukoll minn pajjiżhom. U mbagħad taraw xi dajta ġejjelaw u aħna kollha bħal daqshekk mingħajr ma nafu x'qed ngħidu. Mhux qed ngħid li tajjeb li jiġu. Però huwa sewwa li minnu sinjur isir miljonarju tal-istess sistema kif għandna Malta ta' skont il-min taf. U min m'għandu xejn jibqa' bil-banana. Mhux qed ngħid li tajjeb jiġu, però jiena l-barri inħobb naqbdu miqrunu mhux innewwaħ u nara xi bellaw li tal-news. Mela l-Afganistan għax attakkawlhom lem. 6 min nies erdu pajjiżhom mbagħad gwerra. Il-Libja għax ġara li ġara u jgħidulek storja u jiena naf storja oħra. L-Iraq issa l-Iraq naf ġara qed jibbombardjaw l-Iraq ġew issa. Il-gwerra qatt mija skużabbli. Il-gwerra xmajjar tad-dem tagħmel qatt mija skużabbli. Il-qirda li ġib il-gwerra magħha ma tagħmlek xeroj l-ebda gvern tal-ebda pajjiż. Il-gwerra ħsara tagħmel. Il-gwerra bħal lejra, bħal mibeda, bħal ġlied, bħal dak il-baħnan tal-element, ara. Qed jibżaw issa inkixfu waħedhom. Però ma naħsibx li inti s-suspett tiegħi jagħti iktar fil-bot. Alla ħares nkun naf li inti taħdem hemm ta' biex tkun taf, jien ma ħadtix ċajta, jiena serju iktar minn qatt qabel. Ċuċesk! Sa nara jekk taħdem xemmint. Tara kemm ma trix taġġelu? Tara kemm ma trix taġġel. Però jien naħseb li ċajta x'kieku mhux ħajċempel hawn dak. Hello. Hello, Adrian. Iwa. Issa ma kif sibni l-sponsor. U ħajibda jtik. Sponsor fil-ġimgħa. Weekend break ġo Lukanda. X'inhu? Ħajibda jtik weekend break ġo Lukanda tnejn min-nies biex trebbaħhom. Aha. Issa. Hello, għall-risparaw, irrid jagħmilhom hu. It-tweġi, fim? Irrid jgħidilhom hu issa il-logħba ta' dil-ġimgħa. Għala min jaqta, u ħanġibu l-ek it-tiket. Għada jgħattik. Għala min jaqta. X'toba toħroġ? Mil-flok tijak jek tħalleġ unna tam xarra fl-ilma. Nitqu ġifieri ignorant. Kreti. Teġax. ħajkelmek it-tifel. Ħajkellim it-tifel. Aħjar minnek it-tifel. Għaw siħbi. Għaw siħbi. Għax ma jistax jippolza u jiritu kellek. Ejma. Għaw siħbi. Alright, bi, kif aħna? Okay. Intu alright? Tara kemm inti bravu ju. Ejma, taf li Christmas Mother? Taf li Christmas Mother ma jeżistix? Ignorant. Il-Christmas Mother ma jeżistix, ju? Terġax iċċempel. Mu ħajġiblek xejn. Il-Christmas Mother ma jeżistix. Pastas. L-lum tawaltulkom naqra. Hello. Ejju, għandek raġun, mux inti bis. Għarafni u marafnix. Mela, zgulli għaraftek. Għax suttek mandikx il-numru jinfuq da. Le, ma għandix il-numru, ma mill-ħna karaftek, ma għandix il-numru, le. Imma biex taqbdek jawjeda lilek. Għandek raġun, imma. Kbir twis sieħbi inti. U jamlu x'jamlu ma jistawx jilħuq lilek. Imma. Inta. U not li jiprofaw jikkupjawk. Inta rajt il-bqija sieħbi. Ejwa, u inti, all right, x'għamilna l-lum sabiħ? Fex naqra dal-għodu bil-qawwi fimtni.
Mela, xinu, mela. Rix naqra. Rix ġifiri mux fejn nista, rix dawraw bil-karozza. Ha. Le. U ġejt la, u mbazzajt nimmur. Jien l-ewwel ismajt naqra ħenek biex nara kif inħabib tiegħi. Grazzi. U proset tal-programm tal-iżomna ġewwa. Barrajt fih. Alright. Ciao, ġbib, ciao. Ħabib tiegħi mill-antik, ħabib tiegħi minn tal-bidunet. Imma. Kemm sar ħin u kemm sar ħin l-aħwa, kemm sar ħin. Numri li bifmuni, ma għina minkom naqbatkomx. Fimtu għat-tema li għetnejlkom jien. Jifri inutli teqerdu għal-koħija ta' xejn, mentri daw l-affarijiet li t-tuwa mintom fil-verita. Daw l-affarijiet li t-tuwa mintom, la ma titalmux, sewa jamlulkom. Alright, kif aħna ta' San Ġiljan imnalla ta' għaltu maqrara biex battuni. Kif intom? Alright, inti kollu sew? Iwa, intom alright? Alright, proset tal-program? Proset tal-program tal-dajem? Aha. Kanta nejdek, Drina naqbel mija kajmin vera forsi dak minn diffiċli għal kulħadd Dri. Imma niprofaw forsi nejnu dak li jkun, taf kif? Muxek, xkont sa nejt iktar. Dri, nix inser li naqrax, jina issa waqaft mix-xogħol sewwa, waqfux propjament, nix inser li naqra il-kollegi kollha tiegħi. Mela, Fido. Wieħed minnhom jismu Aron, nixtieq ħafna nselli għalih. Hello Aron, alright? Dan Drin, għaw fenti għaw ukoll. Nsellimlu. Beda għalli li dak ħdej għaw kena mitfall skola u zejt il-Drin u vera gustajtek tikola xejn ma ta' beda jgħidli. Xinu xamilna? Rak, ħabibti għaj, rak. Ixtejjer it-tfal tal-iskola. jista' jkun xejru u xejru. Isma, sabaw. Minti qed tistema tajba tagħmlu għal Sorry. Aħjar. Aw, kont ngħidlek, l-avukat anonimu ta' tixkaż, qed ipalla fil-vojda l-aħħar, Għalli jissemmix ma ċembiex jissemmix. Jaqtaħħa di tal-ħniex u mhux ħniex, ma jpallanniex fil-vojt. Għax blokkjajt l-numri kollha biex ma jċempilx iżjed blokkjajt l-numri kollha. Għax palla u fil-vojt. Bħalissa ngħidulu, laqda u ma jkunx daqshekk antipas. Wajmin nista' naqbdu jkfejt mill-bot. Mhux hekk. U x'ismu, ma nkistux il-ħaddieħor. Alright, ki. Drin u ħsiet, Ħalli vidi anki intom u sellu għal kulħadd tal-mami u l-oħrajn. U għal-ħudko u għaddadi eccetera. Alright. Drin, insellu. Sellinna l-qassus inti. Għammi, jatta fidlan bit-torċi, għati jissendi kan-nies. U għal-fidoru. Jatta, Fido. What's the Fido? Ejno. Fido, għara kem jabara. Rajtu kif jitla? Ħajnini. Fido. Għara ġeddi meta għori. Għadu għatten, Drin, tarx, mux taftattat. Le, dak jilab. Alright, hi. Drin. Ciao. Lilek u koll. Love you. Ciao, me too, very much, me too. Ciao. Tara kem jifmu bl-Inglis daw, kelkom bżon, tifmu bl-Inglis daw. Hello. Sieħ bi Adrian. Kif aħna Franki, alright? Alright, sieħ bi. Esma, ma kellekx tambihom dawk il-pasti ta' u kelkomx tambu. Il-sellu għal-Rainer u Għal-Rainer u għal-Claire. U għal-Claire u għal-liħor u għalik u għal-dawk il-ċempilt. Kelli niġi d-dar u namel sufle bħadija ta' Bat li xkont intik tiegħi bat namillu ieħor li mallef, dak ma jgħid Toġob għalli ridet sufle. Trifle dik, għalli ma nħaltux dik trifle. Issa sufle dar boħra. Isma, l-ewwel nies mhux il-marsa bistat il-fuq,
Malta kollha tilfitek fuq daw l-affarijiet, ifhimni sieħbi tat-tema. Malta kollha tilfitek. Vera, għat-terba kelmiet ta' kiesa ħillu. Veru. Thank you. Grazzi ħafna. Isma, ħanselli għal ġiex tiħbib tiegħi. Le, inti selli għal min triċ kull waħda, merfej tajdli. Ċaro, l-aqwa waiter ta' Da Pippo. Ta' Pippo, bar, restaurant. Restaurant Da Pippo, ta' ċikku dak l-imbruljum. Dak kont immurandu meta kont żgħir. Vera? Ix-xejn kien joħodni niftakar konna ninżlu bit-taraġġ l-isfel. Mela. Kien dejjem iġib li l-bebbux. Strejna tiftakar il-tajdrien. Mela, u niftakar konna għadna bil-Plus Maltina la kemm ilu. Bulijent. Il-prija kollu sewu proset tajdrien. Grazzi ġibi. Rainer. Il-Rainer, il-King, u l-Claire, u l-oħrajn kollha. Għal-ċali, ġubu. Għaxin ninsijom l-ismijiet, tamma Rainer ma ninsiex, li l-ek ma ninsiex, u l-Claire ma ninsiex laqqa, għax dawk ħaġa moħħi. Najdla thank you tal-whisky, u najd l-liħor thank you tal-whisky, balaq sekk, s-ġibu xiziet whisky, għax. Nista ġibu l-etni oħra. Xie ġib l-etni oħra, għasan tifajem podġiżjed, misterjeta. Umbat la jispiċċaw, najdlek ġibom li, erfaħħom għandek. Umbat ġibom li. Għalli jispiċċaw ixrob. Umbat li mallem juqot ħabbat il-bib il-ħodu. Da teċkas, toqtol il-coronavirus. Bebe, ħanħu grokka lik, mela, grokka lik, tal-axħar. Grokka ħanħu għed jenmijak. Uħed, nej? Tini ċans jinferra jidrien. Tini ċans, hija, ħammu namel wieħed. Namel wieħed, għax. Wahdu jahraq, ma tħaltu. Tamlux wahdu, Tamlux wahdu għax jahraq. ħaltu. Wahdu xejfa sandi, mill-li tani Rainer, għax tani wieħed u kolli li dak. Li xejfa stawni. Anka li xejfa stani. Evviva seħbi. Evviva. As-saħħa. As-saħħa. All right, seħbi. All right, kik. Mur kompli drejnu. Mela. Ciao, seħbi. Awguri, ciao. Awguri. Happy Easter il-kulħadd. Happy Easter il-kulħadd. Mela, żgur. Vidi. U għajdulom jidaħlu l-bajt, jista minn ħareċ il-bajt, kollu jrid jerġa' jidaħlu tal-Easter. Mela, jena fil-kaxxa ta' trajfil fajtom it-nej. Mela, ma jtux inti trajfil, ma jtux trajfil. Mela, rajt. Jekk ma tagħmellux il-bajt flejt, il-trajfil tista' ma tagħmel xejn. Ċopa, jiena ċeplit li kler, għalt li għamilli trajfil bħal tajdrien. Dak tagħmlu kif għamiltu jien, u mbagħad tiġi żewġ bajdit tal-kinder u tronki fin-nofs. Tronki, ejwa. Jekk ma tagħmilx tronki għal xejn. Alright, tajdrien. Dik importanti. Dik il-banana wkoll ta'. Ma dik mbagħad dik il-banana tiġi torta oħra, tiġi kejk ieħor. Ekku. Xi darba nagħmlilkom kejk tal-banana, titaffiġa l-banana. Ir-Rainer għax Rainer iħobbu. Issa nagħmillu qiegħed Rainer ħalli fidi. Peress li għandi impatti ta' xejn bit-sokkor. U infalkat, mhux problema, dak nagħmlu sugarless. Alright, seħbi. Alright. Ciao, Kik, ciao. Ciao. Jena kollox naf nagħmel, issa nagħmlilkom kejk tal-banana. Rimis, kejk tal-banana. Min ma jafx jagħmlu? Min ma jafx jagħmlu? Nagħmlu hello. Kif inti x'min? Alright, issa ċempelli ieħor, smajtu? ċempellek il-kabot, Franki, ju? Ej, kombinazzjoni wara xulxin ċempiltu. Għahna miftemin hija. Għalek, għadkom apparat speċjali, to? Isma, dak sella ċaro, u jien nżelli għal ħuħ Aron laqwa xef li kellu l-pipos dak ta' kull żmien. Iktar minni qawwi. Intu rasim bras. Tajjeb. Għajar meċċekku zgur tal-pipos. Għaxina tajjeb taf li kollox namel. Il-restaurant il-pipos number 1, top. Faħruħ ħafna. ċekku ma jafx sajjar. Dik il-mara tijaw ta' fis-sajjar Sendi, il-mara tijaw. xota. Nsellu għalijaw Goldri. Insellu għalik Sindi, Sendi. Wa Sendi u xorta. Mux xorta drin. Ma ċebbiex ta' bukadrin illum, ma ċebbiex ta' bukadrin. Le, dak għandu penitenza u mux ħajċempel biex kunu tafu.
Talli għamelek u għalli dak li huwa. Mustawa. Le, jadrin billi taffellu naqra miskejn u Riti ċempel jitlob skuza, mux dal-program li mis. Blokjax, u saj ċempel jitlob skuza, u. Le, il-numri kolla blokjatomlu, issa mux xilin joħra meta jiftħu. Aħjar leħwa l-uċċu. Otis, jarak, jgħat Otis. Otis li jgħat miegħek. U dak il-bulli il-bulli, mbagħad għandni ieħor fil-tim aħna il-bubu, bam tas-soċjetà, Matthew Paċ il-bubu. Jissutja bil-kontra, drin. Mela ma jiskurjax? Ma jiskurjax le dejjem barra. Imnalla jaħsel il-karozza l-coach biex jilabda xejn. Jaħsel il-karozza l-coach u jilabda xejn. Imma kulħadd importanti, kulħadd importanti. Għandna tali iktar. Xi darba neġi nilab magħkom jien. U nitfok center. Otis center jilab. Naħmlu l-kaċċa. Otis idħol inti. X'nambuh il-center? Center ġo dal-polo kollu bżon center. Ġifri fil-nofs, tilaf fil-nofs, fimt? Otis joħroġ u tidħol inti. Iwa l-raġaw. Ok, ciao Sibi, ciao. Narak Sibi, li tajjeb, ciao. Tajjeb, li l-akukol. Il-lob tal-lum, l-lum lob modern jilabu, l-lum lob modern. Imma, kem sarħin? Xenu? Illallu kem sarħin. Fimtu għattema tal-lum? Ġifiri ma nibqawx. Din is-sistema tal-ġahan, din is-sistema tal-ġahnizmu. Is-sistema tal-jgħet jiġri, is-sistema, xinu l-iskop ta' s-sistema jgħaxinani dawk imini jaqqas nemmen xi kultant l-aħbarijiet ta' barra li nara ta' dawk it-trakkijiet kollha tal-gwerra iġorru n-nies wara xulxin, dawk it-trakkijiet kollha mela n-nies dubbin, dawk it-trakkijiet kollha wara xulxin wieħed wara liħor xi mitej trakk iġorru n-nies, daw l-eluf kollha. Jiddispjaċini jekk ma narax ma nemmix. Il-television, il-media, tista tkun vera u tista tkun le, mux imbilli jitkellem dak biex niftaħ mal-mansa biex ismiet id-dinosawru, għax id-dinosawru u jaħsbu kollox vera, u bat jitkellem il-ġurdin kollox mux vera, għax għaw malta mbatu ħafna fejn ismawu l-affarijiet. Innu taw fil-inqas li għandhom din il-problema. Fejn inqas għandhom il-problema? Fil-pajizi Arab, fil-pajizi Afrikani, fil-pajizi fejn aħna ngħidulhom għadhom lura, imma x'm'għandhomx hemmhekk, m'għandhomx il-medja, m'għandhomx daw iċ-ċuċati li jimlew l-imħuħ, anke jekk ma jkollokx toqgħod timla moħħ ilkom tobdux il-liġi. Fejda! U jew data għax il-liġi għandkom tobduha, però qed tippanikja wisq. Jien niftakar f'sajf minnu, illi kienet ħana qalila, ma l-ewwel xahar kienu ġatelqu bir-rispett kollu lejhom 4 persuni. Bl-influenza, ma l-ewwel xahar kienu ġatelqu jemini l-istatistika 12 persuna. Jalla ma jitlaq ħadd ġi, però di karnivajr. Umbagħad best huwa fil-medja tista' tiġi fuqek u ma jkollok sintomi ta' xejn. Allora jekk di tiġi fuqek u ma jkollok sintomi ta' xejn, sinjalli ma ġi xejn fuqek. Għax xi sintomu jrid ikollok meta tiġi influenza tisol tatas. Imma jekk inti tiġi fuqek u ma jkollok sintomi ta' xejn, min huma daw li ħajġu jeżaminaw jgħidulek għandek jew m'għandekx, ta' kollu jagħmlulek alloċċek. L-istess sistema bħalma kienet tal-ħalib. Jiġu ir-raħħana tal-lum ikun tajjeb il-ħalib. Idaħlu l-istrument, ħadd ma jifmu dal-istrument, ir-raħħala, tkellmu mar-raħħala jgħidulkom. Biċċa qisha twila hekk, qisu organu ħalli ma nsemmi x'inhu. Idaħlu ġol-ħalib, ġarra waħda. Mhux tajjeb armi. L-għada, l-istess ħalib, tal-istess mos, tal-istess baqar, tal-istess naċ. Idaħlu l-istrument tajjeb. Millu malada li jitjib il-ħalib għalla jbirek. Allora da, fej jafu minnu infettat u minn mux infettat. Għaxan ka sintomi, minn ħossom u minn ma jħossomx.
Allora jekk intom ma tħoss is-sintomi, fej taf x'għandek, jekk inti di tgħaddi minn ġo fik biex niftehmu u ma tagħmillek xejn. Dal-paniku kollu, dal-paniku kollu. Bir-rispett kollegati jiddispjaċini għal dawk. Li ġralhom. Ħafna wkoll għax jiena aqqas li l-abolja ma nagħmlu xorta imma dal-paniku kollu, dal-istress kollu fuq in-nies, dal-dwejjaq kollha, il-mara ma tmiss mar-raġel, ir-raġel ma jmiss mal-mara, ir-raġel ma jmiss mar-raġel, il-mara ma dal-paniku kollu, dal-aġeb kollu, kulħadd ma jmiss ma' xulxin, kulħadd bil-bot, aqqas bewsa ma domjatu, anka ġew persuni jew il-familja sħiħa maqfula ġolvan, bitwi imtellajn ħasra, Alla ħares jiġi għawissu, dik isħana kollha ma jkollok air condition, għax mhux tmut bis-sħana, u tmut bil-moffa, kulħadd ġewwa, kulħadd immuffat, ilkom sandwich immuffat ħad ispiċċaw, kulħadd bil-moffa. Kulħadd bil-moffa, kulħadd moħħu, ħajispiċċalkom bil-biża. Kunu pozittivi biex nilkom uħorġu, snu għamlu ntaqaw, le, imma kunu pozittivi, toqgħodux tinkwitaw, xemxu xitallajaf meta kieku tafu l-istorja tiegħi, kieku tafu l-istorja tiegħi, Alla ħares tkunu tafu l-istorja tiegħi. Umu fuq tagħkom. U konċentraw fuq il-ħajja, mhux ħabba il-karnival insejtu l-kulħadd. Loba tagħhom għandhom il-prim l-lesti għalikom, il-kalmanti, għax għalli għaddi kollox, intu ħatmorru tixxur kalmanti 100, 300 kalmanta kull-jum ħatibdew tibilaw. Pompon ħatibdew tibilaw il-kalmanti, pompon. Ġalesti għalikom, taxxuhomx, turuhomx, li qed tibżaw. Hello. Ejwa jienu, isma' inti kif ġew ċempit inti suppost blukjat. Aħjari kwa wiċċek inti, intu bajt numru ieħor, intu bajt numru ieħor. Freedom of speech, libertà għal-espressjoni. L-għannet nixtieq nsellem il-telespettaturi kollha, li qed iġegħuna dak li jfaħruni, dak li jgħidu pjaċir meta jismawni, għax jafu li jiena l-sens komun, u li ngħid jien u għabbi sens, insellem il-dawk li ma jaqbux meħi wkoll, għax aħna ħwa Malti, il-lider li kellna Dr. Muscat kien jgħidilna li aħna kollha ħwa Malti, sewa u nsellem għal-min ma jaħmilniex ukoll. Jiena Malta żgħira u aħna Irridek tiskuża ruħek ma dak ir-raġel l-ewwel. Issa ngħidlek qabel nibda għandi xi tislijiet nixtieq nagħmilhom, mela. Jew ħad tiskuża ruħek jew ħalaqtalek il-linja. Ferni nixtieq inselli għal-Robin tal-Hollywood li għandu diskant fuq il-nettijiet bil-ġimgħa, għal-Melvin tad-DHL, għal-Gator Narro, għal-Pjer tas-Sajlaw ta' Kordi u għal-sieħbu George u Antoine, il-Ballun u għall-avvan tagħhom Sario u għalli ħawat il-konkos u għallu biex ma jinsix jisfassiment. Aħjar jitfajilek fil-konkos u jħallilek rasek barra? Għal-ġejn il-mangaġġara, għal-sejb il-sejt, għal-belt, għal-denis il-seks, għal-ġejn ġaroba, għal-Metju ta' tqiq, għal-Andrea ta' Zrabet Rabat li bħalissa press li maluqin qed isewwi il-computers online, iċċempillu u jsewwi lek ċempilli dejma ħanaqbada, ħaddum tajtu teqret. Għal-Jonathan il-Bobon, għal-Najju tal-minibus u għal-min jafni fil-qrati ta' Malta. Mela, għandi ġuġ punta qabel nibda. L-ewwel net nixtieq ilu jieġeb dak il-vojt kollu li ċempillek u għallek li jiena kelli Grosser u Petu u għallejtu. Biex ninformak fl-ewwel dak il-vojt, jiena mhux Grosser kelli supermarket. U għallejtu, għallejt, u jifetnejx minn fuq ir-renta tiegħu relax. Proset. Xiridu najdulek, wow, kemm istabena, wow. Għax Grosser toqba jkollok jien supermarket kelli sewa u għallejtu biex tadda ħajja komda l-għalista għajdu dak il-vojt li ċempillek. Ittina ħaġa, dik il-ħadida li għandek jem wara t-tieqa, dik il-ħadida tal-konkos. Dik xajta inti. Għala. Weġibni, għax
Għaxjien bil-profi li dik il-ħadida inti slaqta minn ġo fabrika, il-verità li qed ngħid slaqta minn ġo fabrika. Kont ngħidlek x'għamilt, dik kontet naħdem ġo fabrika u tawil. Ħajjil, umbrulin, u ma fil-kops ta' xejn, sawa la ammettejt, u laqqas ammettejt, meta fit-2012 kellek. Aħjar għalik għal wiċċek, Baħnan, barri bil-frawli, aħjar għal wiċċek, barri bil-frawli, ma biċċa naħħom in-nies, ma biċċa tiegħek. Ġakbin, Juran. Enti mux bab ta' soċjetà imma, enti ignorant. Meta ħalla lilek, xeraq l-erba darbit l-skarpelli rabelinu u sikker sakla tal-Madonfi, meta ħalla lilek, mux bieċa kien ilu lej barra, naħseb meta ħalla lilek kien ilu lej barra fuq it-tekila. Meta jkolli raġun, rajt l-eskli nidħol fil-nar nidħol meta jkolli raġun. U ma niskużax ruħi, għax jien il-verità, però inti fimtaħazin li, għax jiena ma tlekx li dak huwa nazzjonalist, jiena għatlek li dak il-bniedem, rajt, qed jgħid mhux se nitkellem minn politika, u qed jitkellem kontra l-gvern, allura bħalhom politika titkellem, mhux qed titkellem senza. Le, tħallat il-ħasma l-bass, ignorant, inti mibħażin, nixtieq nkun naf min tajjelek il-lawrea tal-ignoranza, min tajjelek il-lawrea, ja ġaħan, barri ġaħan bil-bib warajk, barri ġaħan. Ili fesħa nitkellem kledin, rajt tal-istqarrija li ħareġ il-gvern li aħna bis-sendaħlu żiet immigranti, rajt il-fajew l-istqarrija. Ħanajdlek dik l-istqarrija ta' inni li rajta, bħalma rajt, għax jiena għandi minħat, bħalma rajt l-istqarrija tal-pushback, orrajt, ġifieri l-istqarrijiet għalija ma tantx għamlu differenza. Għax jiena nitkellem liħu, u laqi tal-partit ma tkellex liħu. Jien nitkellem liħu, mux favur dak u għu liħu, jgħat ma jitti bejja. Ja stronz. Inti tajtennis il-politikanti mafja, għallit ma fiġet minnhom, għax il-politiċu daħallek ċorbuk, tmermijaw minn bellalek. Meċi bella l-ignoranza l-għandek bellawli, l-ignoranza l-imbeċillizmu l-għandek bellawli. U taġiex iċċempe, laqi. Hello. Adrian! Alright, kif aħna? Isma draxat nisma l-dajfet xilaw, da, l-avokat tal-kodimu. Drin, ħanejdlek, jekk joħorġu l-applikazzjonijiet tal-Kunsill Lokali jaw, u xiftsmu, applikal ta' Sanġilja, ħalli jiena u ħabibti, għalħejt ħaftu bibbi, bħalik, Drin. Alright, emmek nidħol għal-Kunsill Sanġiljan nidħol. Mela. Nista' nidħol postiħor ukoll. Allura nidħol fuq San Ġiljan postiħor jew le ma nistax. Hija prova, ta' San Ġiljan ngħidlek aħna ntellaw Grazzi. U ma rridx nitkessaħ tax immur l-elezzjoni kbira mill-ewwel, Imma pass. Happy birthday! Sexilola, nanna! Iju, happy birthday! Mela, dik batana. Happy birthday il-ħija li kellu l-birthday milu. Dejt inkantawlom happy birthday! Mela, kantawlo. Kanta maħna, Dri! Mela. Laqna, 1, 2, 3. Happy birthday to you! Happy birthday to you! To you! Proset! Grazie, jiena bil-Malti nafa.
Nasa sa darban kasawa bil-Malti, Dring. U minn għandu l-berdi ħan batlu traj fil-min tijaj. Xini? Issa mbagħad nibatlhom traj fil-min tijaj minn għandu l-berdi. Batilna traj fil. Mela, Ma jkunx dak li ġablek il-motur, Le, mux minn ta' dak, ħalla fidi. Dring, għaxet nisimak xiska. Affillu għajja, Dring. Għala għantuħ tant 30 biex jiġi jiskuza ruħu. Jiskuza ruħu anka fuq il-program. Sewa, għet nkunu ċari, xaħseb. Jiskuza ruħu u naħfru, għax jiskuż mill-laga u naħfru ċurxin, natu eżempju, Dring aħna. Xni? No capito. Għajja, Dring. No capito. S'il vous plaît. Minna ħatta taqbdux mejdri. Taqbdu li mejdri, ma jaqbdux miegħek, Dring. No. Ma jċajtaw xojt, boss. Le, ħalli fidi. Ciao, Dring, b'sabbira. Ciao. U good night. Ciao. Il-Malti għajdlek aħseb qabel għax wara too late. Iċċirku ċkien u tijak ħaj jikber. Fido power. What's in the power? Kirjo.